Għal xi mumenti kien hemm il-possibilità li Hibernians jirreġistraw lil plejer internazzjonali minn Wales, Chad Evans, xi ħaġa li waslet biex tul il-jum tas-sibt ikunu fiċ-ċentru tal-attenzjoni saħansitra fuq stazzjonijiet barranin. Dan għaliex Evans weħel 5 snin ħabs fuq każ ta' stupru, dan għalat li għamel fl-2011 ma' tfajla li kellha 19-il sena. Skont il-qorti Ingliża din it-tfajla kienet ċurbana wisq biex tagħti l-kunsens tagħha għall-attività sesswali mal-plejer. Jidher li għal Evans hemm interessati klabs oħra, interess li nibet wara li ftit xhur ilu l-plejer ħareġ mill-ħabs wara li skonta 2 snin u nofs mis-sentenza ta' 5 snin. Iżda wara jum li fih Evans iddomina l-aħbarijiet, il-Ministeru tal-Ġustizzja fir-Renju Unit għamilha ċara li Evans li għad fuq programm ta' probation ma kienx se jkollu ċans imur barra l-pajjiż. Jeffrey Farrugia, team manager ta' Hibernians, iddiskriva lil Evans bħala plejer li għandu ħiliet tekniċi tajbin ħafna. Huwa plejer interessanti ħafna, vera li kellu l-każ tiegħu, però jiena nemmen li pattalih tajjeb u bniedem għandu jkollu s-second chance tiegħu. Aħna nemmnu ħafna fir-riforma u Malta li għandu bniedem ħareġ mill-ħabs nippruvaw ngħinuh li ġejna għad fis-soċjetà. Iċ-ċans ta' dan it-trasferiment għajjem diskussjoni sħiħa tant li fuq Twitter ikkummenta wkoll il-Prim Ministru Malti li appella biex l-amministrazzjoni ta' Hibernians tiżen sew id-deċiżjoni tiegħu minħabba li plejer tal-futbol normalment tiservi bħala role model. Evans li għadu sal-lum isostni l-innoċenza tiegħu huwa plejer ta' kwalitajiet superjuri għal dawk li mdorrin bihom fil-futbol Malti, iżda l-każ tiegħu wassal biex issiba diffiċli biex jerġa' jintegra permezz ta' tim fl-Ingilterra. Minkejja dan hemm min isostni li la darba jiskonta s-sentenza għandu jingħata ċans. Fosthom l-attivist soċjali Charles Micheli. Ġekseb il-popolarità li kellu se jilħaq dak il-livelli jista' juri li bniedem jista' jiżbalja, jiddispeċih, jħallas tal-iżbalja u jibqa' il-ħajja tibqa' għaddejja. Tista' tagħmilha mill-lat pożittiv mhux bil-fors mill-lat negattiv. Iżda mhux tal-istess fehma chairperson tal-Konfederazzjoni Maltija tal-Organizzazzjonijiet tan-nisa Lorraine Spiteri. Aħna nħossu illi l-ewwel nies mhux kull crime hija l-istess u mhux kull crime għandha l-istess effetti fuq il-vittmi u fuq is-soċjetà. U nħossu li tagħmel ħafna ħsara anka għax dawn il-footballers huma anka role models għal boys u daw kollha li jaraw il-futbol u nagħtu messaġġ negattiv ħafna. Jidher li l-ħsieb kien li Evans jiffirma ma' ħibsa tmiem l-istaġun. Dan kemm il-darba kienu kun hemm l-approvazzjoni tal-Kumitat Eżekuttiv ta' Hibernians. Xi ħaġa li issa mhix possibbli u għalhekk jekk Evans irid ikompli l-karriera tal-futbol, irid isib tim fir-Renju Unit.